Il-ġeoloġista Peter Gatt wera tħassib tiegħu dwar suspett li seta' kien hemm dbabis f'tibdil illi sar fil-mappa ta' pajjiżna. Tibdil illi sar propju fiż-żona fejn tilfet ħajjitha Mirjam Paċ li kienet intradmet taħt it-terapin ta' dara stess fl-2020. F'kummenti ma' Net News, Peter Gatt spjegalna kif mappa ġeoloġika turik eżatt x'tip ta' blat hemm fil-Gżejjer Maltin fejn tibdil illi sar fl-aħħar xhur f'din il-mappa qed iqajmu suspetti serji. Is-sena l-oħra kien hemm update tal-mappa ġeoloġika ta' Malta propju f'Diċembru tal-2022. U f'din l-update imbidel il-mappa biex turi li f'dik l-erja fejn hemm it-tunnel ta' Santa Venera, speċjalment in-naħa tan-nofsinhar minn fejn tidħol min-naħa tan-nofsinhar, hemmhekk m'għadux Middle Globigerina imma sar Lower Globigerina. Peter Gatt jispjega li hemm differenza bejn dawn iż-żewġ tipi ta' blat. Il-Lower Globigerina aħna nużaw għall-bini, għall-kostruzzjoni, u għandu ċertu saħħa. Il-Middle m'għandux saħħa ta' xejn, infatti ma jintużax għall-kostruzzjoni. Itħassib tqajjem hekk kif ftit metri il-bogħod mit-tunnel ta' Santa Venera hemm iż-żona ta' fejn iġġarfet id-dar ta' Mirjam Paċ li kienet tilfet ħajjitha wara li intradmet taħt it-terapin ta' dara stess. Dal-kambjament fil-mappa, illi huwa dbabis fil-verità tal-mappa, qed jindika li issa hemmhekk hemm blat iżjed b'saħħtu milli fil-verità kien. Mela il-mappi kollha li kien hemm qabel it-2022 kienu jindikaw blat dajjef f'dik iż-żona. Issa f'daqqa waħda għandna tip ta' blat ieħor indikat fl-istess żona u din trid tiġi spjegata. Il-ġeoloġista issa qed jistenna li jkun hemm xi ħadd li jispjega għala seħħ dan it-tibdil u għala sar dan id-dbabis. L-evidenza ġeoloġika hija ċara ħafna anki mill-blat li hemm mikxuf ħdejn it-tunnel illi hemmhekk hemm blat dajjef, ġifieri hemm il-Middle Globigerina. Infatti it-tunnel ta' Santa Venera, in-naħa tas-sawt, tħaffer fil-font iżjed propju biex jevita dak il-blat dajjef li għad fil-wiċċ biex imur għal blat iżjed b'saħħtu li huwa l-Lower Globigerina. Peter Gatt jgħid li issa din se taffettwa mhux biss l-erja tat-tunnel imma anke l-erja li tibqa' sejra sal-imrieħel. Għax issa min se jiskava se jieħu impressjoni ħażina ta' x'tip ta' blat hemm. Kien hawn fejn appella lill-Gvern speċjalment lill-Ministru responsabbli Clyde Caruana sabiex jagħti spjegazzjoni ta' dan kollu. Aħna bħala Kamra tal-Ġeoloġi tiġa ħriġna press release is-sena l-oħra propju fejn għadna kemm hemm żbalji u anki omissjonijiet fil-mappa ġeoloġika. U dina mhijiex qiegħda tawgura tajjeb għal dak li sejjaħ public safety. Ġifieri għas-sigurezza tan-nies ta' min qed jiskava imma anki tal-ġirien bis-swit fejn qed isir dak l-iskavar, speċjalment meta kellna dawn l-inċidenti kollha. Marija Francalanza, Net News.